id-differenza bejn il-Gvern ta' Robert Tabela u l-Partit Nazzjonalista hija ċara. Il-Partit Nazzjonalista ma jixxaħħax man-nies u ma jaħlix flus il-poplu fuq il-korruzzjoni. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li saritlu fuq Net Television fejn ġie mistoqsi x'jaħseb dwar is-sitwazzjoni li pajjiżna jinsab fiha. Wara li Robert Tabela bqa' jberba' il-flus u tefal il-pajjiżna f'excessive deficit procedure. Id-differenza huwa illi aħna ma nixxaħħux man-nies, is-sussidju huwa neċessarju u importanti. Imma dan huwa gvern li minħabba li baqa' jissussidja l-korruzzjoni, baqa' jissussidja d-90,000, il-100,000 u l-120,000 paga fis-sena lil persons of trust, sempliċement għaliex huma persuni illi jagħmlu dak li jritu li jaqduh meta jkun hemm bżonn. Qed jispiċċa llum ħajidħol f'excessive deficit procedure. Bernard Grech fakkar illi l-gvern irdoppja d-dejn f'dawn l-aħħar snin, tant illi d-dejn ta' pajjiżna tela għal 10 biljun euro. Dan id-dejn nofsu sar mill-indipendenza sa 30 u nofsilu. Ġifieri f'55 sena nofsu sar. In-nofs li ieħor il-5 biljuni l-oħra saru fl-aħħar 3 snin u nofs. Qegħdin nifhmu dal-gvern kif imexxi u d-dejn ma marx biex jinvesti. Kontrast il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni u investiment fil-Maltin. Dejjem konna gvern illi nippjanaw, li naħsbu. Gvern bla pjan, tenna Bernard Grech wassal ukoll biex pajjiżna jkollu skills gap kif qalet ukoll il-Kummissjoni Ewropea. Gvern bla pjan illi ħalla lill-edukaturi u lill-istudenti fil-għama. Kemm huwa importanti li kollok min jikkura lin-nies. Imma jekk aħna nemmnu li huma indispensabbli u importanti, rridu ninvestu fihom. Mhux għandna gvern li jimpikka mal-għalliema snin. Dwar ir-riżultati tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, Bernard Grech qal li l-poplu issara il-maskra ta' Robert Tabela taqa'. Ra kif Robert Tabela ma qaġixxiex ta' Prim Ministru meta vvota kontra l-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija u ma qaġixxiex ta' Prim Ministru lanqas meta attakka lill-ġudikatura, bid-differenza tal-Partit Nazzjonalista li dejjem offra politika onesta. Jiena bqajt nimbott politika ta' politika ta' verità li ngħidu l-affarijiet kif huma anki jekk ma jkunux daqshekk trendi kultant imma aħjar nitkellmu onesti milli ngħidu biss kif jagħmel ħadd ieħor li jixtiequ jisimgħu in-nies. Waqt il-programm Spotlight immexxi minn Trevor De Giorgio, Bernard Grech qal li l-poplu ivvota wkoll kontra l-oppressjoni u favur il-libertà. Il-poplu wera bil-vot tiegħu fil-kwiet fejn ħadd ma jista' jeddu, fejn ħadd ma jista' jġalu jbiddel il-vot, fejn ħadd ma jista' jgħidu naħħi dak il-like minn fuq Facebook kif jagħmlu, ma fil-vot il-poplu fil-kwiet bagħat il-messaġġ. U allura jekk mhux ħajfhem il-gvern l-oppressjoni ħataħdem kontrih, allura jfisser li għadu ma fehm xejn. Marija Borċ, Net News.